4 snin biss taħt Gvern Laburista maħkum minn klikka ta' Kastilja kienu biżżejjed biex mewġa ta' nies minn oqsma differenti tal-ħajja jingħaqdu wara l-Forza Nazzjonali. Fost dawn DORIANA PORTELLI li ddikjarat li naqdet wara l-Forza Nazzjonali għaliex pajjiżna għandu bżonn li mill-ġdid ikun gburi. Nemmen li pajjiżi jisħoqlu l-aħjar, nemmen li pajjiżi għandu jkun gburi f'kol moviment li jkun fih, gburi minn kif iħarsu lejh pajjiżi oħra l-bot minn xtutna, gburi mill-progress li jsir minn sena l-oħra, mill-progress ta' poplu ħabrik li qatt ma bżajna mis-sol u minn sfidi ġodda. L-istilista tax-xahar Mario BORG qal li wara li ma vvutax fl-aħħar elezzjoni ġenerali u ltaqa' ma' Simon Busuttilu rrealizza li l-kap tal-Partit Nazzjonalista huwa bniedem tal-punt li dak li jemmen iwettqu. Imma meta intqajt ma' Simon konvinċini ħafna jidher raġel tal-affarijiet tiegħu. Allura minn dak iż-żmien law iżjed ma jgħaddi żmien iżjed minn sirna fil-Simon iżjed jikkonvinċini illi għandi fit-3 ta' Ġunju żgur nivvota lilu. SCHEVON CAMILLERI, make-up artist, qalet li l-vot tagħha l-Forza Nazzjonali kien għażla ċara għaliex trid tmexxija onesta għal pajjiżna tant tħobb lil Malta. Mill-manjieri ta' Simon ta' konna nara fuq television dejjem kont ngħid kemm hu bniedem onest, kien joġobni kif jitkellem. Ma' żmien meta ltqajt miegħu u kellimtu orini kemm hu vera bniedem ġenwin. Farrugia ħadmet mill-qrib ma' Joseph Muscat u martu qabel l-elezzjoni ġenerali li għaddiet, iżda llum se tkun kandidata tal-Partit Demokratiku. Dejna naraw ċertu tibdiliet fl-attitudni, ċertu tibdiliet fl-attitudni lejja wkoll, ċertu nies kif sabu posthom f'ministeri jew forsi f'Kastilja ishom f'daqqa waħda inbidlu, ma baqgħux l-istess nies li kienu. U din l-attitudni bdiet iddejjaqni. Il-fotografu René Rosinjo kritika l-mentalità li l-korruzzjoni tgħaddi qisha xejn mi xejn sakemm ikun hemm min igawdi b'mod personali. Għalhekk jiena nixtieq li dan il-pajjiż ma nibqgħux isu jgħaddi kollox u iva mhux xorta, billi ġemma li jira l-familtu, jew billi jagħmel hekk, mhux kulħadd jagħmel dal-affarijiet, le, mhux kulħadd jagħmel dal-affarijiet u jekk nibqgħu ngħidu li kulħadd jagħmel dal-affarijiet, allura f'dan il-pajjiż ma naslu mkien. Min-naħa tagħha l-avukat Giannella De Marco qalet li l-poplu hemm bżonn iwarrab l-interess personali iżda jiffoka fuq l-interess nazzjonali. Il-papà kien jgħid li tkun Malti u li tgħix ħolma. Dawn qed jidawruha f'inkubu. Dan li qed jagħmlu ma nistgħux inħallu din il-ħolma li tkun Malti jidawruha f'inkubu. Il-kittieb u notar Mark Sammut fisser l-elezzjoni ġenerali li jmiss bħala għażla li bija rridu nassiguraw li natfu isem pajjiżna mill-ħsara li saritlu taħt Gvern Laburista. Jien jidhirli li l-għażla tajba hija li nażlu l-Malta il għaliex il-futur tagħna l-koll flimkien jiddependi mill-għażla li se nagħmlu ftit tal-jiem oħra. Din l-għażla rridu nagħmluha bil-għaqal il għaliex qegħdin nissugraw li nitilfu l-isem tajjeb ta' pajjiżna. Għat-tabib Mario Zammit l-elezzjoni ġenerali se tkun risposta tal-elettorat għal ħajja ta' kuljum li minkejja ħafna kliem sabiħ fil-fond hemm sensiela ta' wedjiet miksura. Allura proprja kif int għandek valur fis-soċjetà llum. Mela allura jiena insaqsi għal mistoqsija kif int. Meta inti tajt kif int għandek veru serħan il-mod. Tkellem ukoll Farrugia li sa ftit jiem bissilu saħansitra kien il-wib tal-Partit Laburista iżda kriżi morali fih dan il-Partit Laburista waslitu biex jirriżenja u joħroġ bħala kandidat tal-Forza Nazzjonali. Jiena ħlift li l-interessi ta' pajjiżi huma l-ewwel. Jien ħadd ġurament li b'lejaltà inservi l-interessi tan-nazzjoni. U dan nemnu, u dan inħadnu, u dan inkompli naħdem b'saħħti kollha għalih. Iddikjara li pajjiżna jinsab marit iżda l-poplu Malti wawċi issa għandu ċans li jingħaqad wara Forza Nazzjonali
li trid isservi lil Maltin u l-Awċin kollha. Jien għandi tama li flimkien nirnexxu u mmexxu. Jien għandi tama li politika ta' servizz, li politika fejn is-servizz iħares l-interessi taċ-ċittadin naslu.